nilqawkom magħna għall-programm ta' Multikulturali fejn dis-sena qed nifokaw fuq il-xjenza u t-teknoloġija. Magħna llum għandna lil Erika Puljasevic li hija esperta fl-ekoloġija ta' Malta li taħdem fl-Università ta' Malta u fil-ġnien Argotti ta' tiegħu. U llum ħan iddiskutu il-botanija f'Malta. Kif aħna, Erika? Tajjeb Ledina. Dak kollox mela. Bħalissa ħammorru għandna featurette li għandna fuq dan is-suġġett. Naqgħukom lura magħna. Il-botanija, l-istudju xjentifiku tal-pjanti, għandu rwol kruċjali ġo bosta aspetti tal-ħajja, mhux biss tan-natura, imma l-bnedmin ukoll. Fil-botanija insibu studji dwar l-istruttura tal-pjanti, it-tkabbir u r-riproduzzjoni tagħhom, il-metabolizmu, il-mart li jolqothom, kif ukoll l-evoluzzjoni tagħhom. B'dan l-istudju nkunu nistgħu nieħdu ħsieb l-agrikoltura, niskopru mediċini ġodda, niżviluppaw fil-bidja u nkomplu nitalmu fuq kif nużaw il-pjanti biex iżommu s-saħħa tal-pjaneta tagħna ħajja. Varjetà kbira ta' pjanti għandhom proprjetajiet terapeutiċi. Dan ifisser li għandhom effetti pożittivi. Permezz ta' dan isir il-progress ta' ħafna mediċini. Il-pjanti jissapportu is-sostenibilità tal-agrikoltura. Il-proċess naturali li bih jittejjeb il-fertilità tal-ħamrija. Servizzi oħra li joffru il-pjanti jinkludu il-purifikazzjoni tal-ilma, il-filtrazzjoni tal-arja u l-offerta ta' abitat għall-insetti u l-annimali. Permezz tal-fotosintesi, il-pjanti jinkorporaw l-enerġija solari f'enerġija kimika. Bl-għajnuna ta' din is-sistema, il-pjanti jipproduċu l-ossiġnu. Dan jaġixxi bħala bażi għal maġġoranza tal-katini tal-ikel. Grazzi tal-li bqajtu magħna wara dak il-feature, interessanti ħafna kien. U Erika, x'tista' tgħidulna li huwa uniku fil-botanija f'Malta? Mela, irridu l-ewwel nifhmu meta nużaw il-kelma uniku. Mela, mhux ħanajt li Malta għandna l-ikbar diversità ta' pjanti u mhux ħanajt għandna anki l-ikbar endemizmu, jiġifieri pjanti li huma li sib Malta biss. Speċjalment jekk ħanqabbel il-gżejjer ta' Malta ma' dawk tal-Mediterran, ma tantx għandna dik id-diversità. Li hija normali għalfejn għax ħusqallija m'għandniex dawk il-muntanji pjuttost qegħdin uniformi, orrejt għandek il-buskett bħala foresta, għandek ix-xari, imma pjuttost għandek l-istess klima fejn għandek il-nuqqas ta' xita, ħafna sħana. Imma ngħid għalija l-aspett uniku fil-botanija ta' Malta huwa l-fatt li adatta għall pressjoni tan-nies. Tinsiex Malta żgħira. Il-pressjoni l-influwenza tan-nies aħna nistgħu ngħidu li l-pjanti ta' Malta adattaw u evolvow man-nies dik xi ħaġa ta' bellezza taħseb fiha. U wkoll kif għadt m'għandniex dik il-ħafna xita. Jiġifieri aħna Malta il-pjanti li għandna naturalment
adattat għal klima nixfa ħafna. Klima li ħafna pjanti barra mill-Malta kieku jibatu. So b'dik l-aspett ara kemm għandha pressjoni il-pjanti li għandna f'Malta. Tassew. U dit-terminoloġija li nisma' ħafna, jennu naħseb ħafna mit-telespettaturi tagħna jismaw ħafna wkoll. It-terminoloġi pjanta endeġimi, xi tfisser għal hawnhekk għal Malta? Mela, meta ngħidu fuq pjanta indiġena, qed ngħidu pjanta li kienet dejjem tgħixha Malta. Ma kienx introduċiet minn nies minn barra, ma ġietx mill-vapur, ma kienx ġiet bħala użu ornamentali, diġà kienet fil-Gżejjer Maltin. Issa biex immorru għat-term endemika, dik hija mhux pjanta biss li tiġà kienet f'Malta, imma li ssiba biss Malta, fost minnhom għandek il-witnet il-baħar, il-pjanta endemika u l-pjanta nazzjonali ta' Malta. Di pjanta li ilha mill-żmien l-Ice Age li baqgħet tgħix. Issa, meta ngħidu pjanta endemika, fl-istess ħin qed ngħidu pjanta li ma tafx tikkompeti ma' pjanti oħrajn. Jiġifieri huma vulnerabbli ħafna. Għax dawn huma pjanti li adattaw speċifikament għal post li qed jikbru. Jiġifieri għal post żgħir, għal erja żgħira. So dik ukoll iġġib magħha ċertu vulnerabilità. Għalfejn? Alla volja hi qiegħda l-aħjar pjanta għal dik il-post, pereżempju widnet il-baħar tgħix fl-irdumijiet. Tipo għandek l-elementi kollha, għandek il-baħar, il-melħ, anki biex tipopola ruħha ma tantx għandek ħamrija, għandek ix-xemx il-ħin kollu. Imma tant kemm ħliet enerġija biex tkun l-aħjar għal dak il-post fejn pjanti oħra ma jistgħux jikkompetu, għandek problema li jekk aħna nintroduċi pjanta oħra li hija problema xi kultant meta nġibu pjanti minn barra, hemmhekk il-pjanta ma ntafx, m'għandix il-ħila biex tikkompeti. U speċjalment iżjed maħna qed nibnu, qed innaqsu l-ambjent fejn dawn il-pjanti endemiċi li sibu Malta biss. Aħna qed inneħħu dak l-ambjent, mela di ma tafx tgħix imkien ieħor. So hemm dik il-bilanċ ta' alla volja dawn il-pjanti adattati ħafna għal dawn l-elementi kollha dax-xemx u hekk, huma delikati. So hemm dik ir-responsabilità li aħna jridu nżommuhom għalfejn. Għax mal-pjanti, il-pjanti huma l-pedament tas-sistema tal-ħajja. Jiġifieri mal-pjanti nġibu l-asafar, il-frifet, in-naħal għandna bżonna, kulħadd iħobb l-għasel. L-agrikoltura. Tipo dawn il-pjanti u l-frifet huma d-dakkar. Mingħajr il-post fejn jgħixu li dawn l-asafar, dawn il-frifet, dawn il-naħal adattaw għal pjanti Maltin, jekk ma jsibuhomx, mela mhux ħajkonna iżjed ikel biex niklu. Tipo il-patata tajba ta' Malta li aħna tipo Patata Maltija u tipo aħna gburin fuq l-ikel ta' Malta, l-agrikoltura ta' Malta, dik edha vulnerabbli. Għax edha dipendenti fuq id-dakkar li għandhom bżonn il-post fejn jgħixu. Mhux hekk. Le, naqbel miegħek kompletament, irridu nżommu kemm nistgħu il-pjanti naturali ta' Malta fl-areas tagħhom fejn jistgħu jifflorixxjaw u jistgħu ikunu speċi the best that they can be. Imma x'inhuma r-raġunijiet ewlieni li l-pjanti nattivi kif ukoll endemiċi ta' Malta qegħdin fil-periklu li jiġu estiniti? L-ikbar ħaġa f'Malta peress li il-popolazzjoni jekk tikber, jiġifieri kollok qed tikber popolazzjoni ikollok bżonn fejn tgħix,
qed niżviluppaw fuq l-ambjent tagħhom, allura iżjed qed jiċkien il-post l-erja fejn jistgħu jgħixu. Allura qed innaqsu ftit il-popolazzjoni tagħhom. So sfortunatament, peress li aħna pajjiż żgħir ma tantx għandna post fejn nistgħu ngħixu, qed nikkompetu aħna in-nies huma l-kompetizzjoni fuq dawn il-pjanti. Ma xek speċi għal kull pjanta, għal kull persuna għandu bżon post fej joqgħod, allura jisna aħna bħala nies ta' Malta, l-popolazzjoni ta' Malta naqlaw il-pjanti minn darhom speċi ta' biex ngħixu aħna. Eżatt. Imma kif li ġonna botaniċi ir-riċerka fuq il-postijiet u d-databases tal-pjanti jgħinu sabiex nipproteġew il-pjanti li qed jinqerdu? Mela, fuq l-aspett ta' konservazzjoni, l-ewwel nett għandek ġnien botaniku għandek post fejn il-pjanti jistgħu jgħixu. U speċjalment għandek post fejn tista' żżomm il-pjanti li huma rari ħafna. Fil-fatt, fil-ġnien botaniku kellna pjanta fiordilis, iris, tal-ilma, li ġiet kważi estint f'Malta. Imma kellna popolazzjoni, kellna żieraħ u kellna pjanta li ħdimna mal-organizzazzjonijiet tal-gvern biex nerġgħu nibdew nitroġġija fl-ambjenti ta' Malta. So, dik l-aspett li int għandek fost ta' kien għal dawn il-pjanti rari. U mbagħad għandek l-aspett ta' riċerka. Mela, int għandek pjanta qiegħda ġol ġnien li int tista' tara tistudja aħjar. U mingħajr ir-riċerka int ma tkunx tista' tkun taf x'għandek bżonn biex nagħmlu l-konservazzjoni biex ngħinuhom il-pjanti. U d-databases għal xejn jiena nagħmel riċerka u tibqa' għandi. L-iżjed ħaġa importanti ta' riċerka hija tipo li nxerduh ma' riċerkaturi oħra, ma' l-pubbliku, nużawh bħala edukazzjoni. Tipo kemm in-nies huma ħanajt il-kelma problema, imma wkoll huma s-soluzzjoni. Iridu jkunu jafu u jedukaw ruhom fuq in-natura li għandna, għax sfortunatament il-Maltin meta nużaw il-kelma natura naħsbu ta' barra. Tipo natura meta ngħidu f'post bħal Finland jew fejn għandek il-foresti l-kbar. U ma nindunawx li aħna fil-Gżejjer Maltin tagħna għandna natura li qed ngħixu fiha aħna li adattat magħna. Speċi in-nies jistgħu jkunu l-problema u jistgħu jkunu soluzzjoni kif għattint, imma jridu jagħmlu l-bidla wkoll kif għattint. Ma jistax jolħoq minn xejn, allura speċi grazzi għalik u grazzi għal researchers oħrajn, differenza kbira li ħadd issejjaħ dal-waqt fil-poplu Malti, naħseb jien li daw il-pjanti ħajjiġu iktar proteġuti u ħajjiflorixjaw iktar. So, thank you tal-xogħol li tagħmel. Kif jiġu influenzati il-pjanti Maltin mit-tibdil tal-klima? Mela, il-pjanti Maltin għandhom naqra one-up fuq pjanti oħrajn tal-Finland fuq muntanni għax tiġi adattaw għal ċertu sħana u ta' ċertu nuqqas ta' ilma. Imma xorta jindependu fuq l-ilma. Allura, dik in-nixfa li qed naraw mill-klima, qed naraw ftit iż-żriera qed jiġu iżgħar. Il-pjanti mhumiex qed jikbru qed jiffullaw daqs kif kienu. Dik hija problema għalfejn. Għax jekk m'hemmx biżżejjed ilma. M'hemmx biżżejjed xita minħabba d-tbiddil tal-klima li il-pjanti ma jiċkienu m'għandhomx l-enerġija biex ikollhom iż-żrieraħ, il-kwantità ta' żrieraħ li kellhom qabel, dik ħajjiġi effett fuq kemm ikollna x'niklu aħna. U wkoll fil-ħin ta' meta qed jagħmlu żrieraħ. So immaġina li int tkun farfett jew għasfur li int għandek isma' il-ħin
fis-sena li int ħattemigra u tipprova ssib li kelf Malta. Imma minħabba li is-sajf qed jibda żjed kmieni, ma tantx qed ikollna dik il-perjodu twila li kellna ta' xita. Jiena mmur, insib il-pjanta u ngħid tiġi għamlitli iż-żerrija, jiena mhux qed ikolli frott x'niekol. So ara x'impatt xi ħaġa żgħira għandha fuq l-ekosistema tagħna. Mela. Very interesting, very interessanti. Grazzi ħafna li kont magħna Erika. Thank you tal-li segwejtuna fuq Malti Kulturali. U grazzi wkoll lilkom li segwejtuna fuq il-programm ieħor ta' Malti Kulturali. Nilqawkom għall-episodju li jmiss.